Selv om alt program vi har, Mr. Fisherman. Tim ta' Mr. Fisherman si joħodna sajda għatton fejn se naraw din is-sajda aktar mill-qrib. Sajda li l-aktar li tiġi prattikata hija minn sajjieda professjonali. It-ton f'pajjiżna ipassi minn Mejju sal-aħħar ta' Ġunju. Din il-ħuta tpassi ħafna fil-wiċċ għax tħobb baħar sħun. Ser immorru ma' George fuq Lady Elena u l-familja tiegħu. Għal din is-sajda it-tim ta' Mr. Fisherman ma felaħx ma jħux qasba miegħu, għalhekk ħarmajna qasba ta' minn 8 sa 16 libra u xlief 50 biex forsi tmista xorti u naqdu xi lunga. Meta wieħed jagħmel kont sat-ton, irid iżomm f'moħħu li din il-ħuta li tilħaq piż anka ta' minn fuq 600 kilo hija b'saħħitha ferm. Għalhekk huwa importanti li l-armar ikun ta' ċertu saħħa.
bdejna nkalaw unxarbu l-kons biex bekk inqas inħablu waqt li ħireġ dan il-kons. Ma kull 20 sunnara namlu sinjal u kull 30 qama bejn sunnara oħra impoġġu voltage. Dan huwa bot biex iżomm il-kons fil-witch. Meta tkalla kont stat-ton tista' wkoll taqbad xi pixxi spat. Minkejja li meta jiġi żmien il-pixxi spat, inti tarma aktar fin u l-armar ikun differenti għal din is-sajda. Nitkellmu fuq ix-xemx. Fuq ix-xemx speċjalment ir-raġġi tax-xemx. L-istess ix-xemx hija
jestilla sabiħa ħafna fil-viċin ħafna tal-dinja. Ix-xemx għandha ħafna affarijiet pożittivi, hija għal ħadd ma tkunx ix-xemx għaliex li tkun m'għandniex it-temp fid-dinja, m'għandniex is-sħana, mingħajr ix-xemx niksħu u l-ebda oġġett ma jgħix, ma jeżisti fid-dinja, jiġifieri l-ħajja għandha biex hekk il-sors tagħha u dak li jġeddida ħin kollu huwa ix-xemx. Imma ix-xemx ukoll għandha ħafna affarijiet li huma negattivi, li jistgħu wkoll jagħmluna ħsara. Speċjalment nitkellem hawnhekk dak insejħulhom ir-raġġi ultraviola, ultraviolet rays. Ix-xemx titfa' ħafna raġġi, fosthom wieħed mill-iktar raġġi ovvji li għandna huma r-raġġi ta' dawl abjad li huma komposti minn kuluri differenti, dak insejħulhom is-seba' kuluri tal-rainbow. Warajhom jiġi l-kulur ultraviola, l-hemm mill-viola. Issa l-ultraviola wkoll maqsum fi tliet gruppi, għandek l-A, l-B u C. L-ultraviola C huwa kollu assorbit mill-atmosfera, imma l-ultraviola A u B mhuwiex assorbit. Parti minnu huwa assorbit biss. Dak li seħulu l-ozone li qiegħed floli ħafna fl-stratosfera jassorbi parti minnu. Imma billi bniedem l-affarijiet li jagħmel bil-ċerti sprays u ċerti gassijiet li jintużaw fil-fridges u l-air conditioners u affarijiet hekk qeret parti kbira mill dan l-ozone. Allura l-filter naqas ħafna. B'hekk raġġi perikrużi bħal huwa l-ultraviola A u l-B qegħdin jidħlu qegħdin jagħmluna ħafna ħsara. Għalhekk l-Uffiċċju Meteoroloġiku kuljum jagħmel juħroġ d-bastita l-indiċi tal-ultraviola, il-seħulu UV Index, u dana jippubblika fuq il-website tiegħu. Appartijek ħafna stazzjonijiet tal-televizjon u tal-radju u kol ixandru il-valur tal-ultraviola, speċjalment meta il-valur ikun minn 4 il-fuq u wieħed irtieħu il-prekawzjonijiet. Il-prekawzjonijiet huma bażikament li jindilek bil-sunblock, jilbes ħwejjeġ li jattulu ix-xemx u jilbes kappell u speċjalment bejn il-ħin ta' 11 ta' filgħodu u l-erba ta' warna f'sinar jara kemm jista' jkun li ma jkunx fix-xemx, jevita li joħroġ fix-xemx. Il-proġetti li hemm immirat jew in the pipeline tal-Malta Marine Foundation hemm erba' proġetti nista' ngħid. Hemm trawler li huwa l-Hannibal u dana bħalissa qiegħed merreq nofs merreq wara l-tinda tal-patata fil-Marsa. U dana l-idea hija li nerquh ukoll iċċirkawha. Għalhekk iċċirkawha jkollna żewġ rex, il-Hannibal u diġà hemm ir-Rosie. Hemm ukoll proposta biex barra l-exercise nerqu dredger, dana il-balena, dredger li huwa ta' benzina, u dana ħanerquh fil-baxx, anka il-Hannibal, mhux ħanerquh fil-font, xi 25 meter. Il-dredger Hannibal se nerquh anka l-iktar baxx. Għaliex l-idea hija li nirqu wkoll dawk l-addasa li għadhom relativament beginners, mhux tal-ewwel darba, imma jkun għadhom qegħdin jitgħallmu huma fl-ewwel sena tal-avventura tagħhom fih il-baħar. Allura l-exercise ma hemm xejn, wisq huma jekk inżilu dik ix-xi ħaġa magħha, allura minn forsi minn level wieħed intalgħuha forsi għal level tnejn. Hemm ukoll idea u hawnhekk nifraħ ħafna il-Malta Tourism Authority għaliex dina riċentament xtrat żewġ Petrol Boats, P29 u P31, dak huma żewġ Petrol Boats li kienu tal-Armed Forces li llum spiċċa żmienhom u xtratom mill-Armed Forces biex dawna wkoll jiservu bħala attrazzjoni għall-addasa. Il-fondazzjoni se tieħu mal-Malta Tourism Authority se tieħu ħsieb biex tapplika u terre dawn iż-żewġ Petrol Boats, jġib il-permessi ovvjament minnaħa tal-MEPA, u dawna l-idea hija li jniżlu wieħed x'imkien lejn Kamuna, lejn tista' ngħid lejn l-Erien ta' Santa Marija, qed il-barra mill-Erien ta' Santa Marija, u l-ieħor jidher li se jkun viċin
l-imġar ta' għawdex, inħa tal-demi, bordid, mux fil-bokka, għax nalqu il-porta l-imġar, imma se jkun fil-roħna emmek, għalix emmek huwa baħar bax. Kif ukoll għandek ikku ħafna mill-majstral, il-majstral huwa l-iktar rieħ li jiddomina, l-iktar rieħ li jonfoq matul is-sena, u l-ek li qed jagħmel ula proġetti fejn ikun għal-kemm. Kien mill-majstral, allura wieħed ikun jista' jgawdi minn dawn il-proġetti iktar ta' spiss.
fi malek xie, no għanka da bnie, deme għun ilu meqbaku, ta' zaħu għabur. Ej, allora James! Ej, allora anche io, saremo da oggi, José. Dai già, dai già! Ah, James! Ah, ciao! Ton, ġibu bil-mod, ton għandek zejt. Zali hashton. Tin zom lok forse niftaha. Hadna
saħtu. Waqt li qed inkalaw, ħadna żewġ messiet. Iżda ma nqabadx ħut, imma ma messa minnhom din id-darba l-ħuta weħlet. Mill-messa u l-ġibda indunajna li din ma kienitx lunga, iżda kien ton. Għalhekk kellna noqogħdu ferm attenti għaliex l-armar tagħna ma kienx li naqbdu din it-tonna. Kellna nieħdu ħsieb, noqogħdu kalmi u ntellgħu bil-mod. Jaqbjasir bil-qalb għajta. Ejda da xejk, ġara. Xejk, għalbek? Il-bitx ħajt. Bomba. Rasu dandi. Kam minna? 25 minutes? 30 minutes. Il. Għandu l-letta, għoddaħlu ġaħal, għoddu kjur għallan, għajmu li l-abbaħħa, ta' Margu natfu, bil-garġi f'killa xo nizdu l-istri, għanku bil-arbaħi.
Flash of poesy, no man. Tal xi ġejna messitna wkoll. Għandna ton li għamel għalqih, jiġifieri mal-limess weħel niżel sal-qih 450 metru l-isfel. Naraw kemm ser inkunu ffurtunati li dan jinqala minn mal-qih għaliex il-qih ikun mimli ħbula u jista' dan it-ton jitħabbel magħhom. Sinjal li għaf li għandu li għaf li għandu sinjal viċin fejn mura għal dan il-sinjal jaqta dan il-sinjal jħalli il-sinjal mal-kons liħor jaqbat il-medda l-oħra biex ikun jista imur bġiex medet għal-ton ovvjament bġiex medet ikollu xaf niktar saħħa u xaf niktar security għax tkun ġej bit-tnejn fidejk mhux waħda. Yeah.
ma l-isfel, Mark. Il-kolla minna ħilitna kien twil nerfaw mill-qiegħ. Iżda din id-darba Ton baqa' fil-qiegħ u ma kellux ikun tagħna. Nisperaw li tmissna xorti id-darba li jmiss. Issa ħanamlu pan fried swordfish. Li ħanamlu seafood risotto u pan fried peppers biex namlu għal-fuq il-risotto. Mellu li namlu biex nitajru il-risotto. Il-risotto li namlu nitfaw daqxej olive oil, nitfaw chopped onions u garlic. Nitfaw il-mussels u l-clams u l-prawns il-ħallu fin il-la sewa nerġu nitfaw il-fresh herbs nitfaw il-risotto li jkunu il-basil, il-basic risotto li jkunu msajjer daqxej meta nitfaw il-risotto inqalluh daqxej massifu u nitfaw il-fistok inħalluh jirriduċja daqxej, ħalli jisir importanti jekk jista' jkun nattuh daqxej wara meta jkun kważi les il-risotto nitfaw daqxej krema żgħira u nitfaw is-seasoning salt u pepper. Mbagħad li nagħmlu ġa tagħġien ieħor nitfaw daqxej olive oil nitfaw għamilna julien tal-sweet pepper naqluhom jekk jista' jkun ma nsajruhomx ħafna ħaj jibqgħu daqxej jibsi. Mbagħad il-ħuta li naqluha jkun immarinata fil-lemon juice u bil-minta kien naqluha u mbagħad nitfgħuha 3 minuti forn. Biex nipplejtjaw nitfgħu ir-risotto fin-nofs tal-platt, nitfgħu il-peppers fuq ir-risotto. U nitfaw il-swordfish u ma ninsew xajdu li il-fish spat għamilna il-zucchini muqlijin u għamilni wahda fej wahda biex nikkoċjaw il-fish spat. Mbagħad nagħmlu il-black olive salsa li konsisti inqattaw iż-żebbuġ. Nitfaw daqxej garlic, olive oil, chopped basil, salt and pepper u lemon juice. Inħaltuh sewa, jekk jista' jkun dan dal-salsa tista' ssir overnight, jiġifieri biex ikun tieħu dak it-toma taż-żebbuġ tajba. Mbagħad indawruha bej il-risotto. Taħlita ta' Shiraz u Cabernet Sauvignon.
tnejn huma daqsxi waħda heavy fuq tannin iktar iktar fuq il-palat iktar astringenti daqsxi. Aromas, ver l-aromas tagħhom huwa tajjeb ħafna, ħafna, tippjaċiri qed meta xtonni. Riħa partikolari ta' Shiraz, ma l-ewwel tippikja Shiraz, partikolari ħafna. It's a strong wine, Patrick, oh. Bi qawwi da' xej. Bis fih il-benefiċċju tal-ejja mbagħna stajjer, oh. Dinja, din il-varjetà hija popolari ħafna, tissir popolari ħafna Shiraz. Speċjalment dik li ngħidulhom in-New World, ġifieri New Zealand, l-Awstralja, Chile, California. Naħseb aħna Malta hija New World fil-Mediterran. Wasta ta' Malta wkoll mela. Aħna New World fil-Mediterran. The new taste wasta ta' Malta wkoll. Ħafna min-nies ovvjament jassoċjaw l-abjad mal-ħut u l-aħmar mal-laħam. Aħna dal-programm qegħdin nikkontendu li affarijiet hija dejjem sitwazzjoni ħanajtek ta' gosti, mhux bil-fors ovvjament wieħed irdiżhom mat-tradizzjoni. Imbit li hu tajjeb bħalma għada, il-palat tiegħu jista' jikkomplimenta kemm hemm laħam abjad tipo. Nħut u kem laħam aħmar. Tipo steaks. Memx regola. Importanti kwalità. L-importanti kol il-kwalità tal-palat tal-imbit. Kwalità. U jekk tħobb dak l-istil, għala le, ħadd mhux se jiġi għajli jiena trid tixxob l-abjad bil-fork mal-ħut. Jekk inħobb dak l-istil tal-imbit, nixxob dak l-imbit. Kienet ikla vera. Tajba mmens magħmula mill-ħabib tagħna ix-chef Joe Vella. Biex ispat, ross, bżar, aħmar ispar, ikkomplementat tajjeb dal-imbit aħmar ta' Shiraz. Ħadd gost daqshemm ħadd gost jien? Meta jkollok plat tajjeb tal-ikel, meta jkollhom ċerta professjonalità, kollox, jekk ma jkollokx l-imbit tajjeb, li huma l-ikel li qed tiekol allura. La mantija tkun ħassart lik la kollha. L-imbit huwa l-faktor dun ta' kollox. Meta qed tiekol plat tajjeb tajka, speċjalment kif qed inti tajjeb mix-chef Joe Vella li jaf ix-xogħol tiegħu sewwa. U naħseb min ipproduċi tal-imbit jaf ix-xogħol ukoll tajjeb. Kif jgħidu vino veritas u aħna llum verament kellna ħna tajba. U xobna imbit vera tajjeb ukoll. Evviva! Viva! Bekk niġu fit-tmiem programm ieħor Mr. Fisherman, l-appuntament ta' kommana huwa l-ġimgħa d-dieħla. Nselmulkom.